136 ħaddiem tal-kumpanija Betson f'Malta kellhom bidu mill-art ta' ġimgħa ġdida kif irċivew l-aħbar li tkeċċew mix-xogħol tagħhom. Fost dawn il-ħaddiema li spiċċaw bla xogħol hemm 48 li huma Maltin. Dan sar wara li l-kumpanija Betson ħabbret li se tkeċċi 160 ħaddiem minn 12 l-uffiċċju tagħha bħala parti minn pjan ta' ristrutturar. Madankollu 136 ħaddiem minn dawn kienu jaħdmu f'Malta. NetNews jinsab informat li l-ħaddiema fl-uffiċċju ta' Malta li ntlaqtu b'dawn is-sensi kienu informati 2 filgħodu. Diversi ħaddiema jinsabu xxukkjati minħabba li qalulna li ma kinux avżati b'dan il-pjan. Kif daħlu għax-xogħol il-ħaddiema kellhom laqa fid-9 ta' filgħodu fejn kienu avżati li tkeċċew mix-xogħol u wara l-ħaddiema ntbagħtu lura d-dar. Ħaddiema qalulna li saħansitra saru jafu bit-tkeċċijiet mill-midja. F'Malta Betson hija l-akbar kumpanija fis-settur tal-iGaming u timpjega aktar minn 1000 persuna. Fil-fatt, f'Marzu tas-sena l-oħra l-kumpanija iċċelebrat l-ingaġġ tal-1000 ħaddiem fil-kumpanija u f'Ġunju wara r-rebħa tal-Partit Laburista, Joseph Muscat għamel l-ewwel żjara fl-uffiċċji ta' Betson biex jaċċerta l-poplu Malti u Awċi kif ukoll il-ħaddiema ta' Betson stess illi mhux se jitnaqsu l-ħaddiema. Dan wara li kienet saret kritika qawwija lill gvern ta' Muscat illi l-iskandlu ta' Panama Papers kien se jaffettwa ħażin lis-settur finanzjarju u allura l-iGaming. Il-kap eżekuttiv ta' Betson, Pontus Lindwall, qal li b'kooperazzjoni mat tim li jieħu ħsieb l-operazzjoni tal-kumpanija inbeda proċess biex jiġu implementati diversi azzjonijiet biex jittejjeb l-operat tal-kumpanija. Il-kumpanija qed tippjana li b'dawn il-miżuri tiggwadanja bejn 50 u 60 miljun kron Svediż fis-sena. Il-kumpanija Betson kienet dittopera f'Malta fl-2005.